Fl-aħħar diskorsi tiegħu qabel warrab mill-kariga l-eks Prim Ministru Joseph Muscat qal li se joqgħod pass lura u ma tantx se nisimgħu dwaru. Iżda ġimagħtejn biss wara li rreżenja mill-kariga Muscat jinsab minn ġdid fl-aħbarijiet. Dan hekk kif żewġ gazzetti rrapportaw li Muscat, issa backbencher, kien preżenti għal laqgħa bejn il-Prim Ministru Robert Abela u l-President ta' Stewart Healthcare International Armin Ernst li qed imexxu 3 sptarijiet pubbliċi f'Malta. Sorsi fih dan l-uffiċċju tal-Prim Ministru konfermaw il-preżenza ta' Muscat f'din il-laqgħa. Preżenti kien hemm ukoll il-Ministru responsabbli għas-Saħħa Chris Fern u l-Kap tas-Servizz Pubbliku Mario Kutajjar. Stewart Healthcare qed imexxu l-isptarijiet San Luqa, Kering Grek u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex u jidher li laqgħa saret għaliex Stewart iridu aktar flus mill-Gvern u tibdil fil-kuntratt iffirmat mal-istess Gvern. Il-Gazzetta Malta Today tirrapporta li Muscat qed jagħmel lobbying mal-Prim Ministru sabiex il-Gvern jaċċetta dawn it-talbiet ta' Stewart filwaqt li il-Gazzetta The Malta Independent tajt lill-Ministru Chris Fern u kontra dan it-tibdil. The Malta Independent kompli li Fern informa l-Kabinet dwar din il-laqa u qallhom jekk iridu jiffirmaw huma kuntratt ġdid ma' Stewart imma hu mhux lest jagħmel dan. Stewart Healthcare ħadu tmexxija tal-isptarijiet minn Vitals Global Healthcare li irtiraw mill-konċessjoni taħt sħaba kontroversjali hekk kif ħadd ma kien jaf min kienu l-azzjonisti wara VGH u ebda esperjenza fil-qasam tas-saħħa u belgħu mal-50 miljun euro fondi pubbliċi bl-uniku riżultat tangibbli kienet ħofra fl-art biswit l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Skont rapporti jidher li anki Stewart waqgħu lura mit-timeframes miftevin fil-kuntratt, issa qed jippruvaw jiksbu aktar fondi pubbliċi u bidliet fil-kuntratt. Kemm il-ftehim oriġinali ma' VGH kif ukoll dak ma' Stewart kienu firmati mill-eks Ministru Konrad Mizzi. Issa jidher li Muscat qed jitkellem ma' Stewart u qed jipprova jpoġġi pressjoni fuq il-Gvern biex jakkomodhom. Diversi tentattivi mill-ġurnali biex jagħmlu kuntatt ma' Muscat irriżultaw fin-negattiv. Kelliem għall-Uffiċċju tal-Prim Ministru konferma l-preżenza ta' Muscat fil-laqgħa f'Kastilja ma' Armin Ernst iżda naqas milli jwieġeb dwar x'kien ir-rwol tiegħu f'dik il-laqgħa.